Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa tal-anniversarju tat-twaqqif tad-Djoċesi ta' Għawdex. Waqt li mad-dinja kollha llum issir tifkira ta' San Kornelju u San Ċiprianu, aħna niċċelebraw il-festa tal-anniversarju tad-Djoċesi. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-Ruħ Joe Grech. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna, bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija Dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-ħart l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna rina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla Amen. Nitolbu. U Alla aħna nistqarru li kull ma għandna u kull ma aħna huwa nieżel minn għandek li inti l-Missier ta' kulotja. Għallimna niżżu ħajr li tjieba tiegħek bla qies għal ġid kollu li tagħtina u nħobbuk b'qalbna kollha u ruħna kollha. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostolu lil Timotju. Għażiż, dini kelma ta' min joqgħod fuqha. Min jixtieq ix-xogħol ta' isqof, jixtieq xogħol sabiħ. Jeħtieġ imma li l-isqof ikun bniedem li ma ssib xi tgħid fih, li jkun raġel ta' mara waħda, li jkun meqjus prudenti, serju, li jilqa' l-barranin, jaf jgħallem, li ma jkunx moti għax-xorb, li ma jkunx violenti imma ġwejjed, li ma jkunx ġellied anqas rejpa għall-flus, li jkun raġel jaf imexxi tajjeb id-dar tiegħu u li jżomm il-uliedu f'ubidjenza u bir-rispett kollu. Għax jekk wieħed ma jkunx jaf imexxi daru stess, kif jista' jieħu ħsieb il-Knisja ta' Alla? M'għandux ikun wieħed li jgħadu kif tagħmel, li ma jmurx jintela bih innifsu u hekk jaqa' fil-kundanna tax-xitan. Għandu jkollu wkoll isem tajjeb mal-barranin li ma jaqax fil-għajb u jaqa' fix-xibka tax-xitan. Hekk ukoll li djakni għandhom ikunu nies serji li ma jilagħbux bil-kliem, ma jkunux mogħtija żejjed għall-inbit, anqas għall-qlieħ baxx tal-flus. Għandhom iżommu sħiħ il-misteru tal-fidi b'kuxjenza safja. Dawn ukoll għandhom l-ewwel jgħaddu mill-prova. Imbagħad, jekk wieħed ma jsib xejn xi jgħid fihom, ikunu jistgħu jaqdu bħala djakni. Hekk ukoll in-nisa tagħhom għandhom ikunu serji, ma jqasqsux fuq l-oħrajn. Ikunu mekjusa fl-inġiba tagħhom u ta' min jafdhom f'kollox. Id-djakni ikunu irġiel li ma jkunux miż-żewġin aktar minn mara waħda u li ma jkunu jafu imexxu lil uliedhom u l-djarhom sewwa.
Għax dawk li jaqdu dmirhom sewwa bħala djakni jiksbu ġeħoli għalihom infushom u fiduċja kbira fil-fidi li hija fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien irrid nimxi b'qalb safja. Irrid nimxi b'qalb safja. Nanni u jċandar it-tieba u l-ġustizzja lilek mulej irrid nanni. Irrid nimxi bil-għaqal fi triq il-perfetta. Meta se tiġi għandi flimkien, irrid nimxi b'qalb safja. Irrid ruħi b'kollha safja ġewwa dari. Ebda ħażen ma jżomm quddiem għajnejja. Nobgħod lil min jagħmel il-ħażen u ma narbotx qalbi miegħu flimkien, irrid nimxi b'qalb safja. Min qasqas bil-moħħbi fuq ajru lil min dan jien neqirdu. Min għajneħ nerfewa u qalbu mkabra ma nistax inġerħu flimkien. Irrid nimxi b'qalb safja. Inżomm għajnejja fuq it-twajbin tal-art biex dawn joqogħdu miegħi. Min jimxi fi triq il-perfetta dan hu li jaqdini flimkien. Irrid nimxi b'qalb safja. Nqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Profeta kbir anfosna u Alla żar il-poplu tiegħu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu mar belt jisimha Najn u marru miegħu id-dixxipli tiegħu u kotra kbira ta' nies. Kif wasal qrib il-bieb tal-belt, kienu qegħdin iġorru wieħed mejjed li ommu mara qalmla ma kellix ħliefu. U magħha kien hemm ġmielu ta' nies mill-belt. Kif ra l-mulej tħassara u qalilha tibkejx. Resa u mess it-tabut. Dawk li kienu qegħdin jalfuh waqfu. U qal żagħżugħ qiegħed ngħidlek qum. U l-mejjed qam bil-qiegħda u beda jitkellem u Ġesu taħ lill-ommu. In-nies kollha tkexxu bil-biża' u bdew jagħtu glorja lill-Alla u jgħidu: Profeta kbir anfosna u Alla żar il-poplu tiegħu. U dan il-kliem li qalu xteret mal-ludija u dawk li nħawi kollha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kif qed illum qegħdin niċċelebraw il-festa tal-anniversarju ta' twaqqif ta' djoċesi tagħna. Ta' Għawdex. Mela fl-Antik, Malta u Għawdex kienu djoċesi waħda. Tajjeb. U kienet diffiċli, dakinhar ma kienx hemm il-kumdità li hawn illum biex l-isqof jiġi hawnhekk jagħmel il-griżma jew jordna jew xi ħaġa, jagħmel griżma lit-tfal jew xi funzjonijiet. Kienet diffiċli ħafna. L-Għawdexin talbu lill-Papa biex jagħmel l-Għawdex djoċesi għalih. U l-Papa Piju IX bħallum fis-16 ta' Settembru tal-1864 mit-sena qabel l-indipendenza ta' Malta, mit-sena qabel, ħatar lill-Għawdex bħala djoċesi għalih. Ara, dak li qegħdin niċċelebraw illum li 161 sena ilu Għawdex sar djoċesi għalih. Malta saret ngħidula arċidjoċesi, jiġifieri l-ewwel djoċesi, arċi ġejja minn arke bil-Grek, l-ewwel il-bidu bħal arċipriet, arċidjoċesi, arċisqof. Ara,
U għawdex sa dioċesi għalih. Dak kien ifisser li għawdex ikollu isqof tiegħu, ikonna s-seminarju, ikonna il-presbiterju tagħna, ara. U minn dakinhar f'dawn il-161 sena ħaġu ħafna saċerdoti minn għawdex li l-lum huma mxaħdin mad-dinja kollha. Għandna amministrazzjoni għalina, tajjeb, hija dioċesi. Għandna ħafna għax nirringrazzjaw lill-Alla. Fil-fatt illum il-qudiesa hija tar-ratt il-ħajr, tar-ringrazzjament. Illum rajna lezzjonijiet interessanti. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-ewwel ta' San Pawl il Timotju, u San Pawl qed jgħid lil Timotju kif għandhom iġibu ruħhom il-membri tal-Knisja, l-isqof, il-presbiteri, id-djakni, l-insara. Kif kulħadd għandu iġib ruħu. Għax mhux ħaġa diżorganizzata, kulħadd tar rasu, kulħadd repubblika, imma da ma xulxejn. Dik hija d-dioċesi fejn naħdmu flimkien. Fis-silta tal-Vanġelu tal-lum għandna il-qawmien ta' bin l-għajma ta' Najm. Anki dan kien bejjed għaddejjin bih bil-funeral u Ġesu iqajmu. Dawn jgħidulna xi ħaġa fl-anniversarju ta' twaqqif ta' dioċesi. Naħseb li jistgħu jgħidulna ħafna affarijiet. L-ewwel nett li nkunu membri ħajjin fid-dioċesi. Mhux biss aħna l-awċejn għaw qed nara xi Maltejn. To belong. Mhux membru passiv, mhux ma jinteressanix. Imma nkun parti għattej, speċjalment fl-għaqdiet. Li tidħol f'xi għaqda fil-parroċċa, fil-komunità fejn int. Ħadkun membru ħaj, ħadkun tista' titkellem, tiddiskuti, titgħallem, tikber. Ara, kemm ħaġa sabiħa tkun membru f'għaqda. Hekk tkun ħaj fid-dioċesi. Tinteressa ruħek f'dak li qed jiġri, f'dak li qed isir fid-dioċesi. It-tieni li tikber, ara kemm affarijiet sbieħ isiru, kifet missjonarji li jmorru f'pajjiżi oħra mid-dioċesijiet tagħna. Xajnuna kbira, x'barka tal-Alla, kemm għandna x'nirringrazzjaw lill-Alla. Forsi l-Vanġelu tal-lum jistedinna biex inqumma mill-mewt, mill-bruda, minn nuqqas ta' interess. U nkunu ħajjin fil-postijiet fejn qegħdin. ħanmu bil-wieqfa. Il-mulej li jħobb il-ħajja huwa Alla li jsalva. Induru leh bil-fiduċja u nitolbuh. Alla tal-ħajja ismana. Alla tal-ħajja ismana. Sabiex ir-rajja tal-Knisja isibu fl-għaqda tagħhom ma' Kristu, il-għajn tal-fidi u tal-għotja tagħhom infushom lill-oħrajn nitolbu. Alla tal-ħajja ismana. Sabiex il-missirijiet tal-familji tagħna fuq ix-xebħ ta' Alla l-missier ma jifirdu qatt l-awtorità mill-imħabba nitolbu. Sabiex l-iltima u r-romol isibu fil-komunità nisranija kemm u ħafna imħabba nitolbu. Sabiex din l-Ewkaristija tkun it-tifħir tagħna lill-missier li ma jibnu Ġesu iżur ta' kuljum il-poplu tiegħu nitolbu. Nitolbu kmulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija tina li nkunu membri ħajjin attivi li interessaw ruħhom fl-affarijiet tal-Knisja nitolbu. Nitolbu wkoll għal dawk li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew wednihom it-talb tagħna, u nitolbu mod speċjali għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja, momenti ta' mart, ta' solitudni, ta' inġustizzja, ta' inkomprensjoni,
biex il-mulejja tihom il-faraġ u l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbu wkoll għal Ruħ Joe Grek biex tinsaħħtijietu kollha u twasslu fid-dawl u l-għena ta' dejjem nitolbu. Ismana, nitolbu għad dioċesi kollha tagħna, nitolbu għal membri tal-għaqdiet, nitolbu mod speċjali għal Monsignor Isqof u nitolbu għas saċerdoti kollha fid-dioċesi biex iħallu l-Ispiritu Santu inebbaħhom nitolbu. Ismana u għalla salvazzjoni ta' min jittama fik. Għamel jittifħir tiegħek jidwi flatu fis-sema tal-li battilna lill-Ibnek Ġesu Kristus jedna biex isalvana li miegħek jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qammu li is-sagrifiċċju li se nofrulek biex infaħruk u niżżuk ħajr għal grazzi li tajtna. Għamel li kull ma tajtna bla ma jistħoq ilna ninqdew bih għal glorja ta' ismek bi Kristus jedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġeħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristus jedna. Għalhekk nissibu mal-qtajja tal-Anġli u b'fer kbejr infaħruk u ntennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għaliku.
Ek ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek ġew Grek li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-magħmudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li tretjent kif fis-sema ikda fl-ard. Aħfrinna kubierna bħalma naħfru bil-minuħati għali. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-demm. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħdina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnuk u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Jenu bil-bifa bħala ringrazzjamenta wara tqalbi ngħidu flimkien, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġlu bil-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. U Alla offrejnilek brat ta' ħajr is-sagrifiċċju tas-salvazzjoni tagħna li kien għalina għajn ta' ferħ u li inti għamiltulna ikel spiritwali biex jimla lir-ruħ tagħna bil-qawwa. Għamil li aħna nitwettqu b'dawn id-doni tal-ferħ u l-qawwa li tajtna biex inservuk dejjem iżjed minn qalbna u jkun jistħoq ilna ġiet ieħor minn għandek bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbit tal-Madonna minn dan is-santwarju, nofruhom skont intenzjonijiet u għal bżonnijiet li nixtiequ, għal bżonnijiet spiritwali u materjali tagħna għal dawk li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.